Fi żmien meta pajjiżna għaddej minn żieda qawwija fix-xogħol tal-kostruzzjoni mill-bidu ta' din is-sena x-xerrej il-ġdid se jsib ma' wiċċu pi ġdid. Dan flimkien mal-uġigħ ta' ras tal-prezzijiet dejjem jolew u minkejja l-wiegħda tal-Gvern fil-budget għall-2019 li mhux se jżid taxxi u piżijiet ġodda. Ħaddiem li tkellem ma' Net News qal li b'effett minn din is-sena żdiedu sostanzjalment il-prezzijiet tal-ġarr u r-rimi tat-terapin mis-siti tal-kostruzzjoni. Fil-każ tar-rimi daħlet fis-seħħ żieda ta' €2 għal kull tunnellata li tintrema. Għalkemm din iż-żieda tidher waħda baxxa, il-ħaddiem fis-settur tal-kostruzzjoni spjega ma' dan l-istazzjon li tunnellata terapin tinġabar minn għoli ta' madwar filata u nofs biss. Għaldaqstant, wieħed jista' jikkalkula kemm il-tunnellata terapin tkun qed tintrema f'każ ta' dar sħiħa li oriġinarjament tkun għolja madwar 2 sulari. Il-ħaddiem spjega li barra minn hekk daħlet fis-seħħ ukoll żieda fil-prezzijiet ta' kull vjaġġ li jsir bit-terapin. Il-prezzijiet ivarjaw skont id-daqs ta' trakk bejn 10 u 20 euro fil-każ ta' trakkijiet iż-żgħar, 50 euro fil-każ ta' trakkijiet b'żitt roti u bejn 60 u 65 euro fil-każ ta' trakkijiet bit-8 roti. Minħabba l-ammont ta' terapin li jkun hemm, l-aktar daqsijiet li normalment jintużaw huma dawk ta' b'sitt u bit-8 roti. Għaldaqstant iż-żieda se tkun ta' bejn 50 u 65 euro għal kull vjaġġ. Fuq kollox, spjega l-ħaddiem li tkellem ma' Net News, din iż-żieda fl-ispejjeż tispiċċa tgħaddi għand min ikun se jixtri proprjetà ġdida. U dan kollu jistona mal-ħalfa tal-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna li fil-qari tal-Budget 2019 kien qal li mhux se jdaħħal taxxi ġodda. Il-weda tiegħu li jnaqqas il-pis tat-taxxi fuq il-familji Maltin u Għawċin se jżomma tant li għal dan il-budget għat-tieni sena konsekuttiva mhux se jintroduċi l-ebda taxxa ġdida. Iżda kif mistenni din il-weda tal-Ministru tal-Finanzi ma tantx ittieħdet bis-serjetà minn ħafna. Dan hekk kif kulħadd dera li taħt il-Gvern ta' Muscat it-taxxi u żidiet fil-prezzijiet jibdew deħlin fin matul it-12 xahar li jsegwu. Dan rajnieh ukoll is-sena li għaddiet meta minkejja l-istess wieda fil-budget ta' qabel matul l-2018 il-Maltin u l-Għawċin intlaqtu minn żidiet fil-prezzijiet tal-petrol u d-diesel kif ukoll fil-prezzijiet ta' affarijiet bażiċi fosthom il-ħobż, il-gass, il-ħalib u l-prodotti tal-ħalib.